Il-Partit Nazzjonali l-Istat jistenna l budget għas-sena d-dieħla ma jkompliċi foka fuq il-ġid li jgawdu minnu l-ftit iżda jinferex b'mod usa biex ma tkompliċ titnaqqar il-middle class u jibatu dawk fix-xifer tal-faqar. Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Poole għal dan fuq il-programm ġdid 10Q fejn spjega li għal darb'oħra l-Oppożizzjoni se tippubblika l-proposti tagħha għall-budget il-ġimgħa d-dieħla. Clyde Poole qal il-Partit Nazzjonalista dej bi-studju dwar il-qagħda tas-soċjetà Maltija li se jgħinu jfassal pjan u politika fit-tul għal-Malta u għawdex u jippreżentah lill-poplu qabel elezzjoni ġenerali li jmiss. Bdejna nagħmlu r-riċerki tagħna diġà fuq il-soċjetà Maltija biex naraw it-tibdiliet x'inhuma trends irridu nifhmu aħjar biex aħna nkunu tassew parti tan-nies illi nilħu l-aspirazzjonijiet tagħna. Inti tista' taqbad u tikteb żewġ karti u dokumentu tajt jiena għamil ġi ħaġa, minn kellha tista' tagħmel studju tajjeb illi jirrappreżenta vera dak li hemm illi jtik ħiel jew aktar minn ħiel li tik stampa ċara, tik fema ċara tan-nies x'inhuma llum meta tajt aħna Malti. Waqt il-programm Thank You preżentat minn Sergio Mallia, Clyde Poole qal l-Oppożizzjoni se tippubblika l sena oħra il-proposti tagħha b'reazzjoni għall-intenzjonijiet tal-Gvern għall-budget tas-sena d-dieħla. Qal l-Oppożizzjoni trid budget soċjali msejjes fuq il-miżuri li l-ġid verament jinqasam bejn firxa wiesa tas-soċjetà u mhux kif seħħ fl-aħħar snin. Bdejna nagħmlu r-riċerki tagħna diġà fuq il-soċjetà Maltija biex naraw it-tibdiliet x'inhuma trends irridu nifhmu aħjar biex aħna nkunu tassew parti tan-nies illi nilħu l-aspirazzjonijiet tagħna. Inti tista' taqbad u tikteb żewġ karti u dokumentu tajt jiena għamil ġi ħaġa, minn kellha tista' tagħmel studju tajjeb illi jirrappreżenta vera dak li hemm illi jtik ħiel jew aktar minn ħiel li tik stampa ċara, li tik fema ċara tan-nies x'inhuma llum meta tajt aħna Maltin. Fil-programm Thank You li x-xandar il-lejla fuq net television, Clyde Poole jitkellem ukoll dwar temi oħra fosthom kif il-Partit Nazzjonalista irid iktar ħaddiema inattivi Maltin li jidħlu fis-suq tax-xogħol flok jistiedu biss il-ħaddiema barranin kif qed jilħaq firxa usa tas-soċjetà Maltija u jagħti rendi kont ta' kif jindirizza il-qagħda finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista.